Waqt li r-regatta tifforma parti mill-kalendarju tradizzjonali Malti, fl-istess waqt hija ħolqa ma' avvenimenti oħrajn biex pajjiżna jkompli jiżviluppa turiżmu sostenibbli bil-parteċipazzjoni attiva tal-poplu. B'turija ta' rikonoxximent għal dawk li jiddedikaw ħinhom biex iżommu din it-tradizzjoni ħajja, il-Prim Ministru għamel żjara fil-klabb tar-regatta ta' Bormla. Il-Prim Ministru intlaqa mill-President tal-klabb Parnis kif ukoll minn membri tal-Kumitat għaddifa u dilettanti li kienu preżenti. Parnis esprima l-apprezzament tal-Partit Laburista għall-għajnuna li tal-klabb u preżenta rigal lill-Prim Ministru. Issa konna ħloqna ġbir ta' fondi għalija, l-ewwel ma kien hemm min tagħna l-flus għalija kien il-Partit Laburista li ħareġ l-ewwel ammont ta' flus sabiex id-dghajsa ssir, u mbagħad ġbarna l-kumplament tal-fondi tagħha mant il-poplu Bormlis biskema li għalqet illum. Għaldaqstant bil-ġbir tal-fondi, il-klabb tar-regatta se jagħti bidu għal proġett ta' bini ta' dghajsa ġdida li se tkun iddedikata lill-eks Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista il-perit Dom Mintoff. Intant il-Prim Ministru Muscat stqar li l-Gvern ser ikun qed jagħti l-appoġġ tiegħu lill-klabbs kollha li jipparteċipaw fir-regatta biex bekk tinżamm ħajja din it-tradizzjoni popolari.